Il-proġett ta' bib belt ta' teatru tal-parlament kienu għadu f'ċentru ta' kontroversja. Teziste kontroversja dwar it fassil ta' dan il-proġett. Fi frar tal-2010, 128 artist kienu kitbu it miftuħ għad il-Prim Ministru Lorenz Gonzi biex jesprimu d-dizappunt taħħom għannu għasta konsultazzjoni waqt li kienu zidu il-teatru blasa afkin kien se jwassal għal-problemi ġodda l-artisti kienu għadu li minn kejja li fl-moddi kienu ġibdu l-attenzjoni dwar l iżvantaġġi ta' teatru bla saqaf, l-appelli taħħom kienu njorati. Il-Prim Ministru iżda kienu jġeb il juwa kien sejb għamieċ fuq il-pariri li kien qed jingħata minn Renzo Piano. Kien qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien avviċina lil trenzo Piano biex jieħu ħsieb il-proġett ta' Bib belt Wara l-aħħar elezzjoni ġenerali kien hemm fuq bażi personali bejniethom f'Pariġi fl-uffiċina ta' Piano Il piano, fejn ġi diskuss il-proġett. Eventualment il-Prim Ministru kien qal li l-Gvern kien se jħalli kollox f'dejn pjano u ma kienx ser jindaħal fid-deċiżjonijiet tiegħu. Kontroversju ħaran qalet dwar l-ispiża qawwija ħafna tal-proġett fi żmien fejn il-Gvern kien jitlob lil Maltin u l-Awċin biex jagħmlu sagrifiċċji. Skont l-istimi tal-Gvern tal-proġett se jqum ma' 80 miljun euro u sal-lum għadu mhux minn jkunu qed jitħallsu dawn il-flus. Din il-ġimma fuq misoqsija parlamentari ta' deputat laburista Krista Ġus, il-Ministru Austin rendikon ta' tal-konsulenzi li għati il-Ministeru tijaw. Jirizulta fil il-proġett ta' Bibel Belt, il-teatru u l-Parlament il-ġdid, f'konsulenza Renzo Piano se jkun qed jitħallas 12% tal-valur kollu tal-proġett, jiġifieri madwar 10 miljun u nofs euros. Il-ħsieb tal-Prim Ministru huwa li l-proġetti kull-est sa qabel l-elezzjoni ġenerali illi miss.